Is-suġġett tal-mużika u maħna għanna Liliana Gomez Blanco. Grazzi tal-qeda maħna, Liliana. Grazzi tal-istedi. U nifirħulek, għalix inti rebbieħa tal-kanzunetta ta' indipendenza, u xejn. Ekku. Tajja, kont taf li ħatirbaħ? Lew. Kif le? Ejja, ma ħalt ħassejtek qalbek qawwi, ħassejt li għandek ċansek, jiġifieri ovvjament parteċipa dejjem għandek ċans, imma kif ħassejtek? Jiena dejjem nidħol ngħid jekk ħan nidħol b'kanzunetta, jekk ħan nitfa' submission, dejjem tkun kanzunetta li jiena nemmen fiha. Għax billi tagħmel xi ħaġa li taf li ħadd intoġob man-nies u għalik le, ma naħsibx li tkun worth it. Ovvjament kont nemmen fid-diska u nibqa' nemmen fiha, jiġifieri dejjem ikollok dik il-ftit tama. Iżda tibda tisma' l-kanzunetti, tibda tara il-mod kif jinterpretawhom in-nies l-oħra, tibda tgħid imma għandi ċans, imma daqskemm għandi jien għandu ċans ħadd ieħor, allura. U daw tarhom pjuttost tard, le ġifieri il-kompetituri tiegħek tarhom literalment fil-jiem ta' qabel. Jumej qabel. Eżatt, ġifieri allura tibda bil-mod tuħu fil daqsxejn ta' x'inhi s-sitwazzjoni. Jiena ma dejjem hekk ngħid u hekk għalmun il-ġenituri tiegħi napplika biex nieħu gost. Sabiħ li tirbaħ, imma lan prinċipali jkun li nuri dak li naf u nieħu gost. U ħanraw daqsxejn mument fejn verament ħadd gost, illa għaliex il-mument tar-rebħ u anke silta qasira wkoll tal-mużika, forsi narawha iktar tard ukoll, imma sa tant nitkellmu fuq il-kanzunetta tiegħek, sem tkellimna fuqha. Il-kanzunetta ġib li sem ta' kannizzata. Sewwa. U bażikament hija storja fejn titkellem dwar affarijiet li ġew mill-passat kif huma mħaltin fil-ħajja ta' kuljum affarijiet li huma iżjed preżenti, iżjed tal-preżent bħal teknoloġija u kif dawn fil-ħajja ta' kuljum jiġifieri fid-dar meta nkunu f'postijiet oħra dejjem narawhom madwarna. Si, din in-nies ġajsa tal-ħajja, le? Se kif magħmula, sinti għadek żagħżugħa, ġifieri ċertu affarijiet qed titkellem fuq in-nies ġa tal-ħajja għadek trid niskoprihom eżatt. Qed nisimgħu is-silta u xekk. Kif tiddiskrivija inti bħala stil? Qatt ma ħsibt fiha di. Jidhos ferriħa li għadha, se għabbit ġifieri. Eżatt. Naħseb diska li għandha ftit elementi Maltin, imma naħseb titratta ħafna wkoll mal-kliem li għandha elementi fiha li huma ftit Maltin iżda magħmula b'mod modern. Wara kollox. Eżatt. Kompli titratta mal-kliem. Billi aħna għandna tendenza u tepla qed issemmija intu wkoll meta nitkellmu fuq xi ħaġa Maltija issa dejjem nitkellmu fuq traduzzjonijiet. Eżatt. Qed il-fatt Malta hija moderna wkoll. Qed tevolvi wkoll. Li għandha l-parti tagħha. Inti kemm ilek il-bdejt kanta? 12 sena issa. 12 sena. Mindu kelli 6 snin. Okej, kont sa nsaqsik inti ġifieri 18 sena. Verament għadek żagħżugħa. Ekku. Fl-istess ħin il-kanzunetta hija mod pjuttost matur ukoll ta' kif tesprimi lilek innifsek, ġifieri alright, għandna nistgħu nkantaw biex neħdu pjaċir, biex tiddiverti, kif qed tgħid inti wkoll fil-karozza. Ma hija wkoll espressjoni tiegħek innifsek li feta żagħżugħa titissib is-sens fiha b'xi mod u x'hekk, jiġifieri xi ħaġa li tintrigani fuq il-kanzunetti għax iżek floq titkellem inti qed kanta, qed tgħid xi ħaġa permezz tal-kanzunetta tiegħek. L-emozzjonijiet tista' toħroġ b'mod differenti nemmen jiena bil-mużika. Mhux biss bil-mod li tkanta iżda anke wkoll fil-mużika kif tinbidel matul dawk it-3 minuti li jkollok. Dak kollox. Għandek xi tama, xi mira partikolari fuq livell issa qed nitkellmu fuq livell ta' artista kantanta. Jiena dejjem nimxi pass, dejjem nara, eżempju, bħalissa bdejt l-università llum stess. Illum. Għadni ġejja minn hemm. Jiġifieri dejjem ħaġa nara l-ħajja kif tkun, nara x'inhuma l-prijoritajiet tiegħi dak il-ħin, dejjem ikolli kollox xi ħaġa lest, dejjem biex jekk jiġi xi ħaġa nkun lesta. U dejjem nimxi pass. Ġifieri, meta tajtek jkollok xi ħaġa lesta. Eżempju, kif lestejt l-indipendenza, naqbad naħdem fuq xi ħaġa oħra. Next step x'inhu diġà. Issa l-università x'qed tagħmel l-università? Pharmaceutical Science. Għall-pharmacy. Għadmibs. Għandek daqsxejn tistudja. Ma forsi l-kanzunetta wkoll tgħinek bħala rilassament, forsi x'tib ta' mużika tħobb tisma' inti? Ftit minn kollox ta' ir-rock inħobbu. Jiġifieri ġilnieħu gostek. Skont il-burdata. Jekk nkun burdata jekk fejda kwieta, nisma' diski li ngħid jiena jekk tħobb tisma' ommi jekk tal-ejt jiżnaqa kalmi. Ġieli jkolli burdata. Inħobb ħafna jiena diski antiki fis-sens
tal-Beatles, affaritek li n-nannu nanna jħobbu jisimaw u jena l-ena tijajn nismaħu maħħom. Anka ux n-nannu nanna bessi ġen hob nismaħom. Le, u ma introduċawni għal-jom allura. Għawek għet naraw appuntu parti mill-interpretazzjoni tijak u xek. Għandek esperienza fuq palk? Iva, ta' minn zaħri dajem kont nosem festivals lokali. Umbat, naħsabat mill-ikbar park li ħadsem fih kien fil-Junior Eurovision 2019, kont lajt Poland nirrapprezenta l-Malta. U dajem bqajt nimxi pass-pass. Għet iżaqsijilek il-għalix dika nofs il-ġlieta nistħajjeles, kem toħroġ fuq il-palk. Ekku. Il-lum l-ewel programma, nek ikun għajnek it-ferfir li kell, it-ferfir dajem ikolli kull programm, ma t-ferfir li kell l-lum kienet ċaħġa. Aħseb wara toħroġ fuq palk b'udjenza live, u ħadd kanta live, ġifieri ħaġa. Naħseb xi ħaġa li ma tmut qatt li tagħmilha kemm tagħmilha dak kif tferfir jibqa' hemmhekk u l-eċitament huwa naħseb dak li ġelek vera tgħid jiena nħobb nagħmel dak l-oġġett, jiġifieri nieħu gost meta jkolli ftit ferfir. Tippreferit kanta bl-Ingliż jew bil-Malti? Naħseb bil-Malti, ta' il-Malti jogħġobna ħafna, naħseb ċertu espressjonijiet bil-Malti jistgħu joħorġu ħafna iżjed. Hekk nemmen. Tajjeb, interessant ħafna. Mela barra l-Università, pass li jmiss bħala jew xi ħaġa li jmiss fuq livell ta' l-arti tiegħek, il-kanzunetta? Palissa niktab mużika tiegħi nnifsi wkoll. Ovvjament jiena dejjem ngħid naħdem ma' nies differenti, dejjem titgħallem minn nies oħra hija xi ħaġa li tkun tajjeb kemm tkun tajjeb dejjem għandek tagħmel qatt ma tallimt biżżejjed. Jiġifieri niktab mużika tiegħi, nipproduċi, nipprova naqat kollox. Għandek biżżejjed sta' Pero rasek fuq on-ok tider, ġifiri, għallu għatajab li tuħu għamel kem tista' kun esperienzi li kollok l-opportunità teħiċ għamejxom. Umbad bil-mot, il-mot jek tibda tagħlaq ftit fuqhom ukoll. Nawgrawlek ħafna fl-istudji tiegħek, għandu nawgrawlek ukoll fil-karriera tiegħek, naturalment. Grazzi. Ittik is-soddisfazzjoni ukoll. Grazzi ħafna Liana u waqfa qasira nkunu ma' għożat wara.